Ta' kull sena meta l-Parlament jiddiskuti l-budget tal-qasam tas-saħħa, l-Ministru Joe Cassar jgħid li l-Gvern qed jaħdem biex isib soluzzjoni għal problemi li jeżistu fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Fl-2009 kien wieħed li kienet jaħdem fuq sistema biex tnaqqas il-ħin ta' stennija fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Bħalissa l-Gvern qed jaħdem fuq il-proċeduri li jitħadmu ġewwa l-emerġenza, proċeduri ġodda. X'inhu l-għan? L-għan ta' dawn it-tibdiliet huwa biex ngħinu l-ħinijiet ta' stennija u l-streaming ta' interventi mediċi. Sena wara fl-2010 Joe Cassar ftaħar li l-problemi ta' pazjenti jistennew fil-kuruturi ilha l-ispiċċat u li rrid jibda jara prattiċi ġodda fid-Dipartiment tal-Emerġenza. Inna li qtajni għal-problema tan-nies jistennew fil-kuruturi għadhom iġibuha fuq it-television. Għadhom iġibu l-videos li ħadu f'Ġunju li għadda u ejja. Wara semmejt id-Dipartiment tal-Emerġenza nixtieq ngħid li f'dan id-dipartiment għandna bżonn nibdew naraw xejriet ġodda. F'Diċembru li għadda imbagħad Joe Cassar wiegħed futur sabiħ fil-qasam tas-saħħa. Gvern kuxjenza. Politika serja illi ddur u żomm iċ-ċittadin bħala iċ-ċentru ta' kollox. Il-futur fis-servizz tas-saħħa huwa wieħed sabiħ. Madankollu tweġiba mogħtija mill-istess Ministru Joe Cassar fi seduta ta' 3 filgħaxija għall-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Noel Farrugia tagħti stampa għal kollox differenti mill-wedid illi saru fl-aħħar 3 snin. Il-Ministru għas-Saħħa ntalab jgħid f'liema swali fl-Isptar Mater Dei kien hemm pazjenti fil-kuruturi kawża il ma kienx hemm kmamar fejn ikunu akkomodati matul is-sena illi għaddiet. Fit-tweġiba tiegħu Joe Cassar wieġeb illi l-uniċi żewġ areas li jintużaw għal pazjenti sakemm tinstabilhom sodda fil-wards huma l-area 2 Pediatric Area. Żied jgħid li s-sena l-oħra biss kien hemm ma' 7,500 pazjent li tħallew jistennew f'dawn iż-żewġ areas għaliex ma kienx hemm sodot għalihom. Dan it-tarif ingħata wara li l-istess Ministru Joe Cassar ftit tal-jimilu iddeskriva s-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza bħala pjaga. Il-problema tad-Dipartiment tal-Emerġenza hija pjaga.